Jien Sister Teresa, insellimlek il-paċi miegħek. Illum hekk jien xtaqt ngħid storja ħelwa qasira, imma li nsiba ferm importanti għal ħajjitna. Ekku, naħseb li huwa erf kbir eżis semmi għand li qed tismani. Jekk aħna propju nidħlu f'din il-mentalità. F'dan il-erf li ser jidher f'din l-istorja. Tajtek l-istorja. Kien hemm wieħed raġel qed jivvjaġġa u iltaqa' ma' bidwi u staqsih x'kemm taħseb li se jkun għada? Il-bidwi fil-pront wieġeb it-temp li nħobb jien. Int fejn taf li se jkollna it-temp li tħobb inti kull waħda. Il-bidwi qallu isma' mister, importanti dan li ġej. Qallu jien skoprejt li fil-ħajja mhux dejjem tista' takkwista dak li tixtieq. Allura jien tallimt qallu bl-esperjenza tiegħi li nikkuntenta li nħobb dak kollu li jiġri ikun kif ikun. Allura kompla jgħidlu jien ninsab żgur li se jkollna it-temp li nħobb jien. Għaliex jien jiġi kif jiġi, jiena nħobbu diġà. Importanti, fimna ħieżis. Erf kbir li jurina li il-ferħ mhux qiegħed li l-affarijiet jiġuni dejjem kif irrid. Allura tajjeb li jiena nitgħallem bħal dan il-bidwi li nħobb l-affarijiet li jiġuni jiġu kif jiġu. Iva, jeħtieġ nitgħallem inħobb kull ġrajja tkun kif tkun. Nitgħallem inħobb dak li qed jiġrili fil-ħajja tiegħi. Tajjeb nindunaw li l-avvenimenti, il-ġrajiet fihom infushom huma newtrali ta'. Kemm tgħaddi mill-eżami, kemm teħel mill-eżami, kemm saħħa, kemm mard. Fihom infushom huma newtrali. Id-differenza qiegħda, importanti di, fil-mod kif jien nirreaġixxi għal dawn l-avvenimenti. U nsaqsi l-ewwel waħda lili ta' x'nuċċali nilbes jien biex inħares lejn dawn il-ġrajiet. Għax il-mod kif jien inħares lejn dawn il-ġrajiet li jipprovoka dwejjaq jew li jipprovoka ferħ. Xtaqt eżis semmija ngħidilkom dan għax ħassejt li hija importanti ħafna. Anki f'din is-sitwazzjoni li aħna qegħdin ngħixu preżentement ix'inhi, tinsewx il-kuntentizza jew l-iskuntentizza qiegħda fil-mod kif jiena nilqa' dawn l-avvenimenti. Mhux fl-avvenimenti nfushom, ekku, kieku tafu eżis semmija is-sliem u l-ferħ li tħoss meta taraf mhux biss taċċetta dak li jiġik, imma li titgħallem tapprezza. U attaġġjament interjuri dan. Nittama lil mulej iġalkom idduqu jiġifieri is-sens, il-gost hekk ta' kull ġurnata li tiġi qudiemna.
ejja ngħidulu lill-mulej u nsejħu l-omna Marija tiġi magħna taqbdilna jdejna u ngħidulu spiss lill-mulej. Għatini dan ir-rigal tal-mistrieħ, ir-rigal li nitgħallem napprezza. Inħares madwari u nara tassew li inti tajjeb. Li inti miegħi mulej li qed tagħmel l-affarijiet kollha tajba. Li jiena tassew ma jonqosni assolutament xejn. Għax kieku joqsok xi ħaġa u Alla ma jtielekx, Alla ma jkunx Alla, tinsewiex din. Jekk inti joqsok xi ħaġa u Alla lilek ma jtielekx, Alla ma jkunx Alla dak li jħobbok. Allura huwa fatt li inti bħalissa ma jonqsok assolutament xejn, anke jekk inti bħalissa tinsab marida ġo soddeta. Ekku, meħtieġ għalih, aħna ma nifhmux, irridni fidejh. Li issa inti tkun fis-sodda. Hekk meħtieġ għalih li inti tkun f'dik il-problema, li inti tkun marida, li inti ġratlek dik il-ġrajja. Nħallu rridni fidejh. Kwint kien jonqsok xi ħaġa flok tkun fis-sodda, Alla żgur kien jagħtielek. U allura nispiċċa billi ngħidlek nitgħallmu nafdaw lil dan Alla mimli imħabba. Insellimlek il-paċi miegħek.